Nilqakom għall-ikla tajba u l-lum fil-dal-programm speċjali iddeċidejt li nagħmel l-ikla tajba mal-ħabiba tiegħi Amanda Chappara. Kif inti? Grazzi tal-istedina, rajt jiena. Ninsab tajba u qiegħda miegħek hawnhekk fuq il-mejda tajba żgur. Jiena insegwik waqt l-irkant, dejjem ngħidlek illi għamiltu b'mod illi jappella għal kulħadd, mhux biss għal min iħobb l-irkant, għandna xi irkant hekk għaddej palissa. L-irkantijiet ikunu dejjem għaddejjin u l-irkantijiet bdew qabel il-programm li bdejna l-irkant, però naħseb dawn l-aħħar 4 staġuni il-telespettaturi ta' Television Malta irnexxilhom jidħlu naqra iktar fl-atmosfera ta' irkant, jinteressaw aktar ruħhom u naħseb dak li jkun sar japprezza aktar dak li seta' wiret jew inkella dak li meta jmur f'mużew jista' jara jew f'kollezzjonijiet privati, ġifieri l-apprezzament kiber. Jiena fil-bidu tal-programm kien hemm kompetizzjoni fuq Facebook u saqsejna tal-espettaturi biex jisaqsuk xi mistoqsija personali, diffiċli. U għażilt waħda minnhom jiena biex insaqsilek propju waqt l-ikla tajba. U dil-mistoqsija kienet Amanda Chappara bħalissa single jew mhix? Le, bħalissa mhux single, kien ilha ħafna single jew insomma taf kif inti tkun għaddej mill-ħajja snin sħaħ tipprova terġa' tidħol f'relazzjoni, però le bħalissa kważi 9 xhur. Xi ħadd speċjali ħafna. Iva, boyfriend tiegħi. Inselmulu minn hawnhekk. Ju ħafna paċenzja bija. Naf li jaħdem ukoll fl-istess qasam, allura tistgħu tifhmu l-xulxin. Jaħdem fil-qasam tal-konferenzi iktar milli tat-televiżjoni. U ġiet out of nowhere, ġifieri qatt ma kont nistenni. Mela, Amanda Chappara Tajtilkom il-kursita wkoll. Tajtilna kursita ma mhix single u minn hawnhekk inselmu lill-arter. Illum ħadtilek daqsxejn għax ġitlek lat-tajba miegħi. Mela, hija logħba vera sempliċi hawnhekk għandna l-menju tal-aroma, fil-fatt inti għandek l-opportunità li tażel 6 platti. Ma kull platt li tażel ħajkun hemm abbinata mistoqsija dwar Malta. Ħa naraw kemm inti patriotta u kemm taf dwar Malta. Sew. Tajjeb x'ħajkun l-ewwel platt ta' Malta? Mela, dan rid nażel mill-ħafna li hawn. Mill-li trid inti tażel. Sewwa, mela, ħanibdew. L-ewwel platt. Naħseb nibda mill-starters u mur għal pot of mussels. Allra, tħobb il-ħut inti. Il-ħut, Ivan. Fitxu. Mela, il-mistoqsija abbinata mal-pot of mussels. Semmi li 5 postijiet fej jiċċelebraw il-festa ta' Santa Marija f'Malta, faċli. Mela, ħanibdew. 5. Ħalaxa. L-imġar il-Mosta, ħaddingli. Ħallejt waħda barra żgur u l-Gudja. Tajjeb. Fil-fatti hemm il-Mosta l-Rendi li mqabba ħalaxa il-Gudja, mbagħad hemm fir-Raba Tawdex hemm ħaddingli l-imġar Malta u żebbu Ċawdex ukoll, ġifieri nsemmejt 5 minnhom. Tajjeb, mela l-pot of mussels tiegħek. Tajjeb, wieħed ġewwa. Kellu bżonn qiegħda hawnhekk kif qed inkellmek. Platt ieħor, lesta tista' toħdom wara, issa s'issa għandek it-tnejn tara l-ikla ta' 2 lesta. Ħanna naraw ta' 3. Platt ieħor. Issa jekk immorru għal jiena nħobb ħafna risotto. All right. Risotto marinara hawnhekk, reġa' ġifieri ħanibqa' fuq il-ħut. Tajjeb. Il-mistoqsija abbinata mar-risotto marinara, mela. All right, tajjeb, mela min kiteb il-kliem u l-mużika tal-innu Malti u fl-im sena inkiteb. Sewwa, naqbad ngħidilek di hekk. Tafa? Is-sena mhux bil-fors nafa, però Robert Samut il-mużika u Samut bemme waħda. Eżatt. U Dunkarm bsajla l-kliem. Is-sena naħseb qed niġi ftakar inti? Sta Samut bemme waħda wkoll ftakarta? Għaliex. Għax meta konna żgħar, normalment konna nistudjaw. Iva, ma jiena dejjem kont il-general knowledge Nikola naqra bil-ħobs mhux ħażin. Tajjeb, u s-sena bej wieħed u ieħor ejja. Is-sena m'għandix idea. Bej wieħed u ieħor? M'għandix idea. Fl-1922 imma il-baħsu għax mal-ewwel għat l-ismiet. Mela, platt ieħor. Platt ieħor. Issa, biċċa laħam tajba, biċċa laħam tajba. Set ieħor. Naħseb immur għal Angus Beef Australian Ribeye. Tajjeb, u xi sosis miegħu tażel xi sosis? Le jiena nħobbu plain. Plain. Kif tħobbu msajjer? Medium. Medium, tajjeb. Alright, mela. Il-mistoqsija binata mal-laħam hija min irrappreżenta lil Malta 3 darbiet fil-Eurovision Song Contest bħala kantant jew kantanta, ovvjament kompożituri hemm diversi. Issa, 3 darbiet. 3 darbiet kien hemm kantanta waħda biss li rrappreżentat il-Malta. Ma nafx Kjara. Kjara, tajjeb. Kjara, nsellmula minn hawnhekk il-Kjara. Ħabiba tiegħi. Naf li tkun qed issegwina.
Platt ieħor irbaħtu wkoll, int ħadd irbaħ kollox. Għalla, ħarstu kollhom kollha, da. il-ġimgħa u s-sibt. Sewwa, issa. Mbagħad il-ħadd fidej arter, jrid joħorġok mbagħad il-ħadd. Tajjeb. Tajjeb. Għandek il-lampuki għaw, Lampuki. Lampuki, għarret, mela. Ma l-Lampuki, ħalli morru l-Belt Valletta, mela. Kemm il-Knisja hemm fil-Belt Valletta? Għandek option però. 22, 28 jew 35. Naħseb 22. U żbaljajt. Żbaljajt. L-unika waħda li kellek option. Le, imma viċin, 28. 28. Jina, il-belt ħdimt 5 snin fija u nimmissja ħafna li nidħol fil-ħodu nintaqa' mal-beltin, nisalmilhom minnaw, li għandek fejn tinżel tuħu kafe mill-uffiċċju flok tiġġielet ma dak li jkun tistidnu għal-kafe. Eżatt. Meta tkun f'uffiċċju tibqa' tillatika. Aħna naħdmu ħafna wkoll mill-belt, jiena meta ndum xogħol, l-għana tiegħi li mbagħad nibqa' l-belt fil-għaxija. U l-belt fil-għaxija dan l-aħħar, dawn l-aħħar snin, hija sabiħa immens. Ġmiel. Platt ieħor, mela dan ma rbaħtux. Dan ma rbaħtux. Il-Lampuki ħajibqa' Wasalt fl-aħħar paġna jien ħarġa minn qudiem. Ħażel ħaġa minn qudiem. Se tażel ejja Malta. Platt ieħor. Garganelli, prawns and zucchini. All right, tajjeb. Mela, di faċli, insert għal-vera faċli. ċitta pinto huwa isem ieħor għal-ħazzebbuċ, għal-qormi u s-sidġi. Għal-qormi. Faċli. Ħalli taħodhom il-garganelli. L-aħħar platt li ħalli tażel mela sitt platt. Mela, kieku ngħidu aħna morna ġirja sewwa u ħadna salad. Salad, all right. Chicken Caesar. Tajba biżejjed. Tajjeb. Naħseb l-iktar salad famuż jiena dak mela. U erġajna morna l-belt fil-fatt. Il-Belt Valletta sertina tat-titlu tal-Belt Kapitali Ewropea tal-liema sena. 2018. Faċli. Tajba, Tajba. U ħaqna sewwa, nittamel nibżaw għalija. Minn 6 irbaħt 5. Waħda biss tal-knejjes. Bizbrix, Bizbrix, mela għandek mit-tnejn sal-ġimgħa, mela sibtu l-ħadd irid joħorġu. Sibtu l-ħadd jew insajjarin. Inti tħobb is-sajjer ħafna u brava fil-kxina. Ġifieri m'għandniex. Biex innaddaf wara ma tantx. M'għandniex problemi mbagħad id-dishwasher tagħmel tajjeb. Llum hemm id-dishwasher. Jien nixtieq nirringrazzjak ħafna illi kont miegħi waqt l-iklat tajba. Nixtieq nawguralek kemm fil-programm l-Irkant, kemm fil-ħajja personali. Grazzi. U ovvjament f'dak kollu fil-proġetti kollha naf li għandek ħafna proġetti dejjem tivvint inti bħali u ibqa' hekk għaliex tajjeb il-żomm ruħek. Żomm ruħek, però xi kultant ittieqa' ftit u tgawdi anke il-ħin ta' rilassament, għaliex il-ħin ta' rilassament jiklerjalek moħħok għal ħafna affarijiet biex tarhom iktar ċari. Vera. Jiena nawguralek grazzi, nirringrazzja lil Roma Restaurant ukoll ta' dan ir-regal. Jien lilkom ngħidilkom biex tibqgħu magħna ser niltaqgħu wkoll ma' aktar koppji waqt dal-programm speċjali u hemm ħafna kurriżitajiet. Jista' jkun li se jkun hemm ukoll xi messaġġi ta' mħabba u jista' jkun illi ħajkun hemm forsi xi proponiment. Jew ħalli nerġgħu nġeddu il-memorji ta' meta dak li jkun din il-kopja partikolari qalu s-Sinjur Sim. Insomma, hemm ħafna affarijiet lesti għalikom minn hawn ftit ieħor waqt sibtek. Bqgħu magħna.